Il-Ministru tas-Saħħa u tal-Anzjanità Attiva ġew Etienne Bela ħabbar ir-riforma fil-qasam tas-saħħa mentali li se tkun mifruxa fuq 3 fażijiet. F'konferenza tal-ħabarijiet it-tnejn filgħodu, il-Ministru Bela qal li fl-immedjat madwar 120 pazjent stabbli mill-Isptar Monte Carmeli se jiġu rilokati fi djar apposta fil-komunità u hemmhekk se jibqgħu jiġu segwiti u eventwalment integrati fis-soċjetà. F'dan il-pajjiż kulħadd jaf li hemm stigma assoċjata ma' Monte Carmeli. Aħna bħala gvern konxi ta' dan il-fatt u nixtiequ li dik l-istigma tieqaf. Aħna nixtiequ li għandna pazjent wieħed li għandu saħħa waħda. Mela jekk għandna ċentru ta' eċċellenza ġewwa l-Isptar Mater Dei, hemmhekk għandu jkun iċ-ċentru tal-psikjatrija wkoll. It-tieni fażi se tara l-ftuħ tas-sala psikjatrika akuta fl-Isptar Mater Dei. Din it-taqsima kienet waqfet fi żmien il-pandemija tal-COVID u issa mistennija tilqa' fiha 30 pazjent. Il-Ministru Bela qal li fit-tielet fażi tal-pjan se tara fi żmien 4 snin jitwaqqaf l-Isptar Akut tas-Saħħa Mentali f'Mater Dei b'investiment ta' 33 miljun euro u li se jilqa' fih 128 pazjent. Iċ-ċermen għas-Servizzi tas-Saħħa Mentali Dr. Anton Grek fisser bħala benefiċċju kbir illi l-psikjatrija se tiġi integrata mal-Isptar Ġenerali kif fil-fatt qiegħed jiġri mal-Ewropa kollha. Ta' minn ngħidu li f'pajjiżna diġà qed isseħħ Għawdex ilu 30 sena li s-section tal-psikjatrija hija parti mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Din għandha żewġ vantaġġi kbar. Waħda li tnaqqas l-istigma. U għanna aħna ngħidu llum pereżempju tellawh hemm fuq jew qafluh Mount Carmel li tnaffar in-nies milli jieħdu l-għajnuna. Allura ovvjament din ħadd issolva. Kol anke l-kwalità tal-kura, illum nużaw ħafna l-MRIs, testijiet tad-demm, EEGs, etc. U l-fatt li għandek il-psikjatrija fl-istess post tal-mediċina fejn jingħataw da s-servizzi huwa l-post fejn għandha tingħata l-kura. U għalhekk huwa qabża kbira ta' kwalità speċjalment tal-klijent li ħajkun aktar lest jiġi għall-għajnuna u ħajjieħu għajnuna aħjar. Waqt il-konferenza l-Ministru Bela mela ċara li kull impjegat fl-Isptar Monte Carmeli se jżomm postu u żied illi l-kundizzjonijiet ser ikunu qed isaħħu l-karriera fil-psikjatrija ta' bosta ħaddiema.